Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 esquarta filgħaxija dejjem fuq One. Komplet il-konsultazzjoni pubblika mill-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-xogħol Byron Camilleri dwar il-Malta Labour Migration Policy li tnediet tal-konsum pubbliku fl-aħħar jiem din id-darba blaqa mal-Partit Laburista. Matul il-laqa fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun, il-Ministru Camilleri ta' preżentazzjoni dettaljata dwar il-proposti tal-Gvern f'dan ir-rigward u silet il-punti ewlenin li joħorġu mit-32 rakkomandazzjoni li jsawru d-dokument waqt li spjega kif il-Gvern qed jipproponi li f'Malta għandhom jiġu biss ħaddiema minn pajjiżi terzi fis-setturi fejn hemm meħtieġa u bil-ħiliet neċessarji għas-suq tax-xogħol lokali. Fl-istess ħin sostna li għandhom jinqataw l-abbużi minn min ma jirrispettax id-drittijiet tal-bniedem. Il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mackay qal li jilqgħu din il-politika u se jkunu qed jagħtu l-kontribut bħala parti mill-proċess ta' konsultazzjoni pubblika. Il-Partit Laburista laqqa id-delegati tiegħu sabiex flimkien mal-Ministru Byron Camilleri niddiskutu 32 rakkomandazzjoni li ħerġin mill-Labour Migration Policy. Policy li qed tara li fl-aħħar mill-aħħar tkun ta' salvagwardja mhux biss għal ħaddiema barranin li qegħdin jaħdmu f'pajjiżna imma l-ħaddiema kollha li qegħdin fis-suq tax-xogħol lokali. U allura bħala Partit Laburista nilqgħu b'sodisfazzjoni lill-politika u ħankunu bħala partit nagħtu l-kontribut tagħna anke f'din il-konsultazzjoni pubblika. Matul il-laqa ta' konsultazzjoni saru qatt ta' interventi fosthom il-President tal-Partit Laburista Alex Xiberras. Il-Ministru Camilleri esprima sodisfazzjon għal kontribut li qed jirċievu bħala Ministeru bħala parti mill-proċess ta' konsultazzjoni pubblika li se jintemm il-ħadd li ġej 9 ta' frar.